Sa mill-ewwel jum tiegħu il-Gvern ħadem biex eventwalment daħal miżuri li jindirizzaw il-faqar. Għal dan il-Partit Laburista fi sqarrija fejn fiha saħaq li teżisti differenza bażika ħafna bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Oppożizzjoni li titkellem ħafna iżda titkellem biss u l-Gvern li jaġixxi. Meta kien qiegħed iwieġeb għal sqarrija tad-deputat Pola Mifsud Bonnici li lmentat li l-faqar qiegħed jiżdied, il-Partit Laburista fakkar kif għall-Partit Nazzjonalista il-faqar kien perċezzjoni. Il-Gvern Laburista aġixxa differenti u daħal bosta miżuri biex propju jaġevola lil dawk li qegħdin l-iktar l-isfel. Fosthom il-miżura ta' Child Care b'xejn biex aktar nisa joħorġu jaħdmu, raħas il-kontijiet tad-dawl l-ilma, daħal il-Child Supplement u ta' bonus il-familji Maltin u Għawċin. Daħal ukoll l-istabilta fil-prezz tal-fuel, daħal l-in-work benefits u tal-għodot kollha neċessarji lin-negozji biex ikomplu jkabru u joħolqu xogħol li jgawdu minnu il-familji. Il-Partit Laburista qal li minkejja tfadal xi jsir u għatem familji u individwi li forsi mhux qed iħossu biżżejjed il-ġid li jkun maħluq, il-progress li sar huwa evidenti. Jiġdu dan l-istatistiċi dwar il-bejħ mill-ħwienet u d-depożiti tal-familji li żdiedu bil-bosta fost oħrajn.